L-Iskola ta' Drama u Sfin għandha rwol importanti fit-taħriġ ta' atturi żgħażagħ u fil-produzzjonijiet ta' xogħlijiet bil-Malti. It-tim tagħna ltaqa' ma' Alan Fenech sabiex jitkixxef aktar dwar ir-relazzjoni bejn il-ħidma ta' dan iċ-ċentru u l-lingwa Maltija. L-istorja tal-Iskola ta' Drama, għaliex illum tissejjaħ propju l-Iskola ta' Drama u Sfin, tmur lura għas-sebgħinijiet, meta fil-fatt kienu wasal biex jispiċċaw l-Ingliżi minn hawnhekk u bħala parti mill-ftehim ta' tluq kienet illi titwaqqaf skola ta' drama illi kienet tkun simili għal dak li waqfu l-Awstrijaċi għall-Iskola tal-Mużika, dik li kienet il-Johann Strauss, illum iż-żewġ skejjel jinsabu fl-istess kulleġġ. U kienet waqfet bħala l-Akkademja tat-Teatru Manuel l-Imtada. Imbagħad fil-fatt meta spiċċat mit-Teatru Manuel għaliex l-iskola saret taqa' taħt id-Dipartiment tal-Edukazzjoni, konna mxejna l-ewwel fil-klassijiet tal-iskola dak iż-żmien kienet isejjaħ Marja Reġina fl-istess post fejn qegħdin illum, sakemm tlesta il-post li qegħdin fih. U fl-1995 saret l-ewwel gradwazzjoni ta' klassi tiegħi fil-fatt, 98 saret l-ewwel gradwazzjoni ta' klassi tiegħi minn hawnhekk, ovvjament. Imbagħad għamlet żmien fejn kienet saret parti mid-Direttorat tat-Tagħlim tul il-ħajja, Lifelong Learning, għal żmien twil, u minn kważi issa 4 snin ilu law, jidher li 4 snin, ġiet tifforma parti mill-kulleġġ Mikiel Anton Vassalli li tinkorpora l-iskola tagħna ta' Drama u Sfin, l-iskola tal-Mużika, l-iskola tal-Arti u l-iskola ta' arti performattiva u viżiva ta' Għawdex. Ovvjament, minn din l-iskola ħarġu wħud mill-iktar atturi magħrufin, popolari u anki l-aqwa atturi ta' pajjiżna. Il-kontributi hija illi l-ewwel nett inrawmu żgħażagħ, tfal u anki adulti fl-arti performattiva, kemm ta' drama u kemm ta' sfin. U anki ta' teatru mużikali fil-fatt. Apparti minn hekk minn żmien għal żmien intellaw anki xogħlijiet bil-Malti, intellaw anki xogħlijiet oriġinali tal-istudenti tagħna. Allura nippruvaw kemm jista' jkun nikkultivaw l-imħabba għat-teatru u dak li hu teatru Malti. Barra minn hekk għandna wkoll il-korsijiet akkreditati li huma tagħna fid-drama m'għadniex nagħmlu l-eżamijiet ta' barra, nagħmlu l-eżamijiet tagħna u bekk anki l-istudenti, pereżempju, fejn qabel bil-fors biex jiġu eżaminati għad-diploma, pereżempju, biex nagħti eżempju wieħed, kellhom jistudjaw siltiet bl-Ingliż, illum għall-eżam jistgħu jagħmlu siltiet Maltin. Allura nemmen illi qed inkomplu ngħinu sabiex jiġi apprezzat jiġu apprezzati x-xogħlijiet Maltin. Il-teatru dejjem huwa strument ta' apparti ta' divertiment, ta' edukazzjoni, ta' messaġġi anki politiċi, fl-istorja ta' teatru dejjem kellu saħħa kbira, mhux fit-teatru Malti biss, u anki naturalment kulturali. Illi inti ikollok iktar għarfien u tkun iktar espost għat-teatru bil-sin pajjiżek huwa importanti ħafna biex ikompli saħħaħ il-kultura teatrali tal-pajjiż. Jekk aħna nipproduċu biss Shakespeare, Ibsen, Pinter u awturi Italjani, awturi barranin oħra, mhux għax nipproduċuhom ukoll, għax importanti. Però importanti wkoll li nipproduċu xogħlijiet Maltin, Bejjer, Oreste, Allejja, anki attwali, Vizvella, Carmenu Aquilino għadu kemm ħallina, Trevor Zara. Daw kollha nies anki kontemporani li għandhom ħafna x'joffru lit-teatru Malti, importanti l-istudenti tagħna jkunu esposti għalihom, anki l-barranin. L-aħħar play li saret, l-aħħar rappreżentazzjoni li saret qabel ma faqet il-pandemija kienet fil-fatt f'Novembru tal-2019 u kienet It's My Hirsa ta' Oreste Allejja.
Kenna u għanna programmati għal meta jaddi kollox serata fġieħ il-Mibki Zeb Kamilleri. Għanna u koll programmat il-ġaħan ta' Binġemma u anki il-ġuri ta'kom tal-Mibki Lino Grek. U koll beħsibna namlu serata fġieħ Alfred Mallija, illi u koll kien kap ta' dil-iskola u l-bniedem illi fil-fat inaugura da' ċentru għawek fej edin. Kien l-ewwel surmas li inaugura li kien il-bniedem illi ħaxsib it-tranzizjoni mill-imtada għal dak li għanna l-lum u kienu koll wieħed mill-allima tal-imtada fil-bidunet, ġifiri huwa bniedem importanti ħafna fl-istorja ta' dil-iskola. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsin Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.